Nisa Laburisti rreaġixxew għall-istatistika dwar l-IVF f'pajjiżna u qalu li mhumiex kuntenti bir-rata ta' suċċess miksuba dik ta' 18.9%. Dan għax din l-istatistika turi li r-rata ta' twelid mill-IVF f'Malta hija terz taħt il-medja Ewropea ta' 30%. Il-President ta' Nisa Laburisti, Abela Baldacchino, appellat lill-Gvern biex iħaddan liġijiet tal-IVF li jirriflettu r-realtà tal-lum. Appellat lill-Gvern Malti biex idaħħal fis-seħħ ir-rakkomandazzjonijiet li sottometta l-Kumitat Inter-Ministerjali dwar l-IVF li huwa magħmul minn professjonisti mill-Ministeru tal-Enerġija u s-Saħħa, mill-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, l-Affarijiet tal-Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili u l-Ministeru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali. Is-sena li għaddiet, in-Nisa Laburisti kienu fost in-numru ta' entitajiet li sottomettew ir-rakkomandazzjonijiet tagħhom lill-Kumitat Interministerjali dwar l-IVF. Fost ir-rakkomandazzjonijiet sottomessi minn Nisa Laburisti hemm l-ifriżar tal-embrijuni. Hemm ukoll id-donazzjoni ta' bajt u sperma b'mod anonimu, inkluż il-possibilità ta' ftehim ma' banek u donaturi barranin. Fl-2015 f'Malta saru 311 il-ċiklu ta' IVF li kien ifisser żieda ta' 83% fuq l-2014 meta saru 170 ċiklu, però kienu biss 59 it-trabi li twildu.